Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. L-aktar li kellna mwiet fl-2021 f'pajjiżna kien brabta ma' mart ta' ċirkolazzjoni, inklużi attakki tal-qalb u puplesija. Dawn kienu jammontaw għal 1230 persuna. B'kollox li mwiet fis-sena 2021 ammontaw għal 4166 persuna. Dan ħareġ minn statistika li ġiet ippreżentata fil-Parlament mid-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern. Wara bl-akbar numru kien hemm dawk li mietu bil-kanċer li ammontaw għal 997 persuna. L-etajiet ta' dawn kienu jvarjaw minn tarbija ta' anqas minn sena, 3 tfal jew żgħażagħ ta' bejn sena u 24 sena, 17 il-persuna ta' bejn il-25 u l-44 sena, 181 persuna ta' bejn il-45 u l-64 sena u 795 anzjan jew anzjana. B'kollox 449, 341 u 230 persuna mietu brabta mal-mart tas-sistema respiratorja, mad-dimensja u mad-diabete rispettivament. 8 trabi mietu minħabba komplikazzjonijiet qabel jew wara l-ħlas, 6 trabi minħabba problemi konġenitali, tarbija mietet minħabba inċident u tarbija oħra minħabba kawżi oħra. F'sena li kienet ikkaratterizzata mill-pandemija tal-COVID-19 tilfu ħajjithom kawża ta' dan il-virus 209 persuni li l-maġġoranza tagħhom kellhom aktar minn 65 sena. L-istatistika uffiċjali turi wkoll li fl-2021 twettqu 35 suwiċidju, b'5 vittmi ma kinux jaqbżu l-24 sena. Omiċidju wieħed biss ġie reġistrat fis-sena msemmija. Sentejn ilu 113 il-persuna mietu minħabba mart tal-kliewi u tal-bużieqa tal-awrina fil-waqt li 6 persuni mietu kawża ta' inċident ta' traffiku. Inċidenti oħra bħal waqat aċċidentali jew għarqa ammontaw għal 104 u imwiet minħabba kawżi oħra ammontaw għal 103.